14 miljun euro fondi Ewropej se jkunu investiti fi 3 proġetti ta' fejda foqsma diversi. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch. Dawk fl-oqsma soċjali hawnhekk fil-lokalità ta' Ħalqolmi, però l-intervent ħajkunu madwar Malta u Għawdex kollu sabiex intejbu l-aċċessibilità b'mod partikolari bl-installazzjoni tal-liftijiet fejn għad m'għandniex. Kif ukoll l-intervent ġewwa San Vincenz sabiex hemmhekk din ir-residenza tkun aktar effiċjenti fl-enerġija li tikkonsma u intervent interessanti fuq it-toroq arterjali ta' pajjiżna ħalli l-fanali jkunu qegħdin ukoll jikkontribwixxu għal titjib fis-sistema tal-enerġija. Fil-fatt, 10 miljun euro tal-fondi Ewropej se jgħinu lill-awtorità tad-djar twettaq xogħlijiet ta' manutenzjoni bħal l-installazzjoni tal-lifts, xogħlijiet fil-komun, jitranġaw il-kundizzjonijiet ta' soqfa, dekorazzjoni ta' ħitani u bidliet ta' puġġamani. Investiment li jikkumplimenta dak li diġà sar fl-istess waqt li tiżdied il-ħidma biex il-kundizzjonijiet fil-housing jittjiebu. 4 miljun euro se jmorru għal żewġ proġetti fl-enerġija. Wieħed mill-proġetti huwa dak li jinbidlu bozzozz f'toroq arterjali, iktar minn 3,000 fanal li jkopru 80 km ta' toroq Maltin li jaqgħu taħt Transport Malta se jinbidlu f'bozzozz LED bilan li tiżdied l-effiċjenza fl-enerġija. U l-aħħar proġett se tgawdi minnu r-residenza ta' San Vincenz de Paul li se tinvesti f'sistema ta' l-issaħħan u ventilazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Borch temm jgħid li issa li l-entitajiet imsemmija kisbu l-fondi Ewropej meħtieġa kull ma jonqosu li l-proġetti tagħhom ikunu implementati.